Il-Partit Nazzjonalista organizza attività barra l-istamperija f'Tal-Pjetà u l-messaġġ kien wieħed li jrid elezzjoni ġenerali biex jitla' fil-gvern. Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech għamel diskors mimli b'attakki kontra il-Prim Ministru u l-Partit Laburista waqt li saħaq li hu jsir Prim Ministru u jkun fil-gvern. Partit Nazzjonalista, gvern ġdid għal pajjiżna. Qabel il-Kap Nazzjonalista tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino li fil-messaġġ tiegħu qal li l-Partit Nazzjonalista se jiġbor il-flus għall-elezzjoni ġenerali. Nibdew niġbru l-fondi għall-elezzjoni ġenerali li jmiss tiġi meta tiġi ħalli jkollna gvern ġdid nazzjonalista. L-attakki ma naqsux minn Bernard Grech b'deputati warajh iżidu mal-atmosfera tal-ajjat. Maġġoranza! Il-Kap Nazzjonalista imbagħad iddikjara li hu u d-deputati tiegħu huma l-gladjaturi. Gladjaturi veri! L-attività politika spiċċat kif bdiet b'appell biex il-Partit Nazzjonalista jiġbor il-flus ħalli skontu ikun fil-gvern.